Id-Deputat Nazzjonalista Claudette Buttigieg kitbet fuq Facebook li fil-ħajja il-maltempati jiswew ħafna. Dan għaliex huwa waqthom li wieħed jinduna mill-lest jaqsam l-umbrella miegħek. Claudette Buttigieg għamlet din id-dikjerazzjoni li fiha xtomod ħafna fl-istess jum li One News vela li laqtitha mill-klikka ta' Adrian Delija wara li f'intervista ma' The Times of Malta sabita bitqila tajt ma xiex taqbel mal-kap tal-partit Adrian Delija. One News iżvela li Buttigieg tneħħiet minn manager ta' riżorsi umani fl-istamperija u sa issa du mhux magħruf jekk hux se jibqa' l-arwol hemm ġew, għalkemm imkien minn tagħna qrib il-partit wieġbu fin-negattiv. Fil-fatt kienu s-Segretarju Ġenerali Clyde Puli u l-Kap Eżekuttiv Pier Portelli li qalula li posta m'għadux tenibbli fid-dar ċentrali tal-Partit Nazzjonalista. Dan bl-iskuża tar-ristrutturar. Iżda min jaf l-affarijiet sewwa huwa konxju li dan mhux il-każ, anke għaliex ta' Claudette Buttigieg mhix azzjoni iżolata fil-konfront ta' dawk li fil-ġlida għat-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista ma appoġġjawx lil Delija. Buttigieg dejjem kienet qrib l-ex-kap tal-partit Simon Busuttil u l-bieraħ laqtet lajn ta' persuni deħlin fil-Parlament li rawha titkellem mal-ex-kap f'dik li deret diskussjoni konfidenzjali. Il-messaġġ ta' Buttigieg ġab reazzjoni ta' bosta nies qrib il-klikka ta' Busuttil li talbuha tagħmel kuraġġ. Boris Sherry, ex-uffiċjal tal-Partit Nazzjonalista, tem jgħidilha li fl-istess waqt hemm minnu lest jagħti gambetta biex jarak tixkana fl-ilma.